Hotel Catalina ve Tavera. Umarata 45 sena ve teşebbet Valletta. Bilgiyle. Kafa vengeten estata, uçun evlat kuruza batik. Bana aşkara asistanı muadina. Alçın esli ağır, liyenti yapın çöh sariyet. Dön eşkiye da edin yedin, aşkaya atma ve damar sariyet. Dön ki ayı ve kumane davet yer. Şeylik nalakşta asam madalet ve bunar abelillum. Cahan savaşının seni illum. Hangi tak pozata ve spariyet. Bu kenu malki da tauni et tortura. Çidar çidrabi oherar. Hangi tak kuza lider nefsi. Yomera baytan es oherar. Ezra daha frazmi. Ama nifte karşı sevla. Fiddartiya sıbna hafna fariyet. Riyandom şaksımı mazhariyet. Dağla fey kontu zahor. Safen lafiyen makelle şeyin. Yani şahsa mazhariye cari, izzeli hoş değilim. Bistaycı sıktu nuzakon. Bişin havval, lekel ula işe nesiyet. Seni dev bil kas. İnse yahle uver, biş tişhe, li behta gaya. Bito atid ve valeta, uli iya arnla ta Francesco. Artel inquisitur da konulina. Şiye batili bilin bu atı konseyra, ule darbina. Teresa, din għajġu l-Matrina d-Berk, marufa ħjar ta' Moderani. Matrina l-Freja għaf minn uġek tal-Aqsa di kemmi d-Berja għalġġu. Teresa ċċettat, u temur f-tiegu li Katarina d-Azmur id-dar taħħa. Poġġir sida fuqra Teresa, u b'dil għedin ċaħma ġa minn taħħi d-Sid, li uħti għazin ċċine. Wara f-tiegu d-dittaf eċċek xeħiġ, tal-Aqsa ma ċċitrafu ġa bez maħħa. Mbaħ, din katja soħti. Daklin wej, u għaddina li kalla tibqa ta' Amerika l-ġimma u t-nitħamis għadda marinijiet kullu bċek Santalina. Tada mħallu għatina tal-ġimma zel-tkubi. Linġan tatt il-loħti tal-ġimma mħallu għalli għedna rapporta. Għadna mħeddan, għaxna fil-ġimma dak li sa' għuħazin, u għuġan ġaħġa għun ta' Santalina. Issa nsejja li l-Pawla Esposito, il-mara ta' Anton u kol mil-bed. Xandek xitajt? Si xarri nidu għadra mara jisima Katarina di me, saretta flinkon tibdej għafna għax iġibit marraġi. Ġit fuqi u għadli li jisa tattajdi għakon tjena għamertati marraġi għadrodi. I għadli, li biex inkunna għdan kellin mur fjall di t-torok noħtide u għemmeglu li xuwara li xwaflarja. Jek li għawara li għadan kien t-sell il-raġi kien se iġirubra, jena li kif għadli u l-wara waqa għawara, izda l-raġi xorta baqa l-istess. Issa nsejja l-Akkużata, Katarina Tinek ta' Verani. Marta 45 sena, li tgħix weħida minbejt. Katarina Tinek, x'għandek xi tgħidu għandha dawn l-akkużi kollu? Bejn qed u ieħor xi xarrin ilu għaddejt sad-dar tiegħek Pawla Esposito. Jiena qed għandejqa. Għax kien tela għal-raġel, għal-jek biex nċajt għattila, biex tiftaħ xie wara, sali bit-toru, biex tkunta, jek u s-sett il-ranġa ma raġel jew le. U pensi ma konċna, jek Pawla għadetniġ bis-serja ta' jew le, ġejt najda kollu, għax mort il-qel, u l-konfessur, tal pari biex nġijom. Insejja li Pietru Attajt, merkant ta' 40 sena minn Bologna. Kalla kella raġel taħħa marit Birabi. Kellu ħafna denni minn qed jiġaw ġismu kollu. Hi mara tant it-tabib u għamel dak kollu li qalilha. Iżda r-raġel xorta baqa' ma qalet xalla ħjar. Meta ra hekk Kalla sabet il-ħodha mara li sema Katarina ta' Verani li hi mulux u li taf xbejja li nies ħafna xejjex. Din Katarina qalet li t-tifla tiegħi li jiġibilha biċċa ħwejjeġ tar-raġel. Kif ukoll troppa mniċaru biġġiet minn difreħ. Barra minn hekk bogħodet għal tutti x-xwara tal-bibis u xi bil-tebrus. Kalla hekk kamlet u maret kollox għal Katarin. Din għalliet kollox fuq in-nar u zidet melħ, ġar tal-art u xi affarijiet oħra.
Wara taf kollox il-karma li kellha tagħti taħlilma lir-raġel biex jixorbu. Hi jekk għamlet, iżda kien kollu ta' xejn għax ir-raġel baqa' marit tal-aħna żmien wara. Sirt naf ukoll li wieħed kavalli Taljan jismu. Fadlu Carducci, Maranda biex jistaqsija x'għamil għamel biex ma jtilx minnok tal-kalti. Ija mbixu biċċa ġabżajja marbuta ma' biċċa karta miżbluħa ħadra u għadu li jekk iġġorra dejja fuq żgurri nibaq, iżda hu xort ta' baqa' jidher u għalhekk ma xaqollux. Issa nsejħab lil Giuseppa Azzo Quarti ta' 26 sena il-mara ta' Filippo minn Birgu. Hi qiegħda hawn minn jibda. Xi seba' snin ilu għadu mar ismu Katerina ta' Ferrari għandu bdejtu biex kellha sit-raġel li ħobba din ammessi passija li fiha jkun hemm il-ħawra, xi plata ħamar u fiha tidfa' tliet berbuxiet kif ukoll sikkina bil-mampu isfed imdersa rasa l-isfed. Katerina għandu wkoll biex intżomdien fuq il-birċa karamita ċarma lill-mambierek. L-istess żmien għalmitni wkoll nagħżel xi kuru mkonċetta tibbalja kun-arta waqt il-quddies. Għatni u kol biex nisċi xaħan ġdino mħolla fuq il-nar, il-waqt minn il-dawra tonġman nar u minn fal-mer. Ta' kollu biex mara s-sipranġa li hobbo. Ta' t-parigi taħħa ita' l-bibin t-ġieġa. Għarat minn fil naqsa fuq dak li għamil li bżib minn kuxenza u li għin nisqa t-għolli. Issa nsejja li Marija Buġeja ta' 29 sena. Il-mara ta' Marko minn Napoli. Din u kol ġit għamil li mjeta. Ci sarà un libro che raggia le profusi in parole di San Giovanni, biex jiġġieldu portatore. Iżda u kreativ za rivaġġa jawbiet laqasni ċitir ta' għalma tal-nar. Għale, jinn u marra fjekkina Katarina Taverani. Dinna ta' sarra ta' fi problema ta' zewġi, għalbu biex ma' jimbi ta' xejn. Għabda ċibiċit tal-vera minn qastija li kella għandek. Tefeta u bieċa għal-edha u bieċa grafu għale ċita' fuqom. Wara ftit tagħhom niżewġi u qalu li jekk iżommhom fil-beretta li kellu f'rasu, u qal ma kien se jweġġa' anki jekk jintlaqa' minn ċirjiet għandna tan-naf. Issa nsejħab lill-avukat difensur Federico Astrofalli. Jien ġib dawn ix-xhieda biex jgħidilna ma dak kollu li jafu dwar Katarin. L-ewwel xogħol tiegħi huwa Carlos Amil, negozjant ta' drab ta' erba' sena mill-belt. Ta' fa' l-fejnja ta'w? Ma' nix nċkaj l-dew. Ta' fa' l-Katarina ta' Verani? L-Katarina ma' fa' xoħs fi' trittana. Na' fa' fa' marra f'ina li t-iġu li ta' verin ta' r-xana biex ta' l-xana x-xtibu. Ġidra jgħu f'kol, erru tuk għalbe f'l-fejnja ta' Franġiskani. Ta' fejnja t-jien, marra tajba. Iġu t-lejnis, ija ġanna Bonnici. Verina ta' l-għut l-35 sena u kol nejder. Ta' fa' l-fejnja daw? Le, ma nafx għal-fejn. Ta' fa' l-Katarina ta' Verani? Minna li da' Katarina ta' qod fil-kis fa' mil-kantur bila minn fejn bil il-kultiet. Naħseb li jgħi marra fija għax dejjem tistenna wara l-għis għalli tieħu l-iżjed minn kultis. Fil-fatt, jien ġilli tajta xi ħolb b'xejn biex ikollha x'tiekol. Ġilli tajta wkoll biex xi biex tgħin ħwejjeġ tal-qosob li taħdem istess. Ma nafx jekk tisma' x'qudus jemre, iżda dejjem qerta ġibu għalhekk. Jenni naf li Katarina żmien twil, tgħix waħdek f'omra waħda u taqla x'tiekol billi tara x'ikollu mżon li nies u tagħdiem. Tgħix ħajja f'ilha u ma ngħix tmur, sa fejna fien tgħix ħajja tajba u tibda xi jgħin lil dak li jkun, lil dak li jkun. Inti Katarina Dimek, magħruf f'aħjar bħala ta' Verani, mara ta' 49 sena mill-Belt Valletta. Skont ix-xhieda mraz qamantil, ġejt nisimu bħatna, li mort kontra tal-ħin nisrani, billi użat il-maġija. Wara li ħsebnija ħafna fuq il-każ tiegħek, wasalna għal din il-konklużjoni. Bħala tpartija għal iż-żbalji tiegħek, inti għandek tmur pellegrinaġġ ħafna lejn is-santwarju tal-Madonna tal-Grazzja ta' ħaż-żabbar kif ukoll qiegħed titqarbel u tgħid ir-rużarju kull nhar ta'